Bil-ftuħ tal-Hospitality Lounge fl-Isptar Mater Dei, is-sodod fl-istess sptar qed ikunu disponibbli għal 1000 siegħa iżjed fil-ġimgħa minn qabel. Il-Hospitality Lounge huwa post fl-isptar fejn pazjenti li jkunu discharged imorru biex jimlew il-formuli neċessarji u f'post komdu akkoljenti jistennew lil qraba tagħhom. Fi żjara li għamlet l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista fil-post, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn spjega kif din il-miżura kienet parti mill-istrateġija fit-tul biex ma jkunx hemm pazjenti fil-kurituri u għalkemm ilha miftuħa xarejn biss diġà qed tħalli l-frott. Minflok ikunu qed jokkupaw sodda, jiġu din il-lounge li hija komda għandha l-faċilitajiet kollha u n-nurses u apparat modern biex bekk nkunu nistgħu nużaw is-sodod tagħna aħjar għall-pazjenti tagħna. Dana wassal biex għall-ewwel darba kemm ilu li fetaħ Mater Dei fi frar ma kellniex laqqas pazjent wieħed fil-kurituri u allura jfisser qed nagħtu servizz aħjar għall-pazjenti tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei Ivan Falzon innota li Jannar ta' din is-sena l-isptar laqa' 500 persuna iżjed fuq Jannar ta' sena l-oħra. Dan kollu fi sfond ta' rekords ta' operazzjonijiet lissi ta' senija dejjem jonqsu u mingħajr pilloli out of stock. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef fisser din iż-żjara bħala opportunità biex flimkien ma' membri oħra tal-istess partit jiltaqgħu jitkellmu ma' pazjenti fuq diversi inizjattivi li ħadan il-Gvern f'settur tant kruċjali għal ħajjet iċ-ċittadin. Il-Gvern għamel xogħol kbir biex jindirizza dawn ir-realtajiet li kienu jkunu ta' dannu għall-pazjent, qed nitkellmu fuq is-sodod fil-kurituri li ġew indirizzati, smajna llum fuq ukoll upgrading ta' substandard beds li ilhom jeżistu mill-2000. U disa allura bħala partit aħna ħossuna gburin bil-bidla li qed jagħmel il-Gvern f'settur tant sensittiv u kruċjali għal Maltin kollha bħal huwa dak tas-saħħa. Din hija biss waħda minn sensiela ta' żjarat li qed tagħmel l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista biex filwaqt li tibqa' tħoss il-pols tan-nies tara l-frott ta' proġetti u inizjattivi li ħadan il-Gvern abbażi tal-manifest elettorali li ġie elett fuqu 4 snin ilu.